Kważi 70 sena wara l-ewwel edizzjoni, nhar is-Sibt l-ewwel ta' Awwissu il-Palazz tal-Verdala se jilqa' edizzjoni oħra tal-Ballu tal-Qamar ta' Awwissu li jsir kull sena fl-ewwel Sibt tax-xahar. Din se tkun it-tielet edizzjoni taħt il-patroċinju tal-President Miriam Spiteri De Bono. F'kummenti ma' TVM News, il-President qalet li din hija waħda mill-ikbar avvenimenti għal Malta Community Chest Fund u għalhekk il-preparamenti li jsiru għaliha kull sena huma kruċjali. Il-mużika tkun provduta l-ewwel parti li tkun klassika u semi-klassika mill-banda tal-Forzi Armati li sena wara sena jagħtu l-kontribut tagħhom, imbagħad wara ikollna mużika li tkun iktar kontemporanja, ikollna wkoll daħalnija s-sena l-oħra li jkun hemm spettaklu żgħir fin-nofs b'xi sorpriża. Iċ-Chairman tal-Kumitat Organizzattiv tal-Ballu, il-Markeżin Daniel De Petri Testaferrata, qal li l-Ballu ilu jsir mill-1958, meta dak iż-żmien kien bdih il-Gvernatur Sir Robert Laycock. Oriġinarjament, il-Gvernatur Laycock kien organizza l-Ballu biex jiġbor fondi għal Malta Playing Fields Association u matul iż-żmien l-għan filantropiku tal-Ballu kiber u mill-1971 il-fondi kollha bdew jinġabru bris il-Malta Community Chest Fund. Naħseb m'hemm xejn isbaħ mill-fatt li tkun qiegħed tieħu gost mal-familja jew mal-ħbieb f'post eleganti u f'post fejn hemm storja immensa marbuta magħha, però mbagħad fl-isfond tal-fatt li wieħed qed jagħmel tajjeb għal dawk li għandhom bżonn verament l-għajnuna tagħna. Iċ-Chairperson tal-Malta Community Chest Fund, Sina Buġejja, qalet li matul dan l-avveniment se jingħata wkoll il-ktejjeb kommemorattiv tas-serata. Il-biljetti huma disponibbli fuq is-sit uffiċjali tal-Ballu tal-Qamar ta' Awwissu.